Il-Prim Ministru ta' istruzzjonijiet biex person of trust involut fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali ma jitressaqx il-qorti minkejja li kien investigat mill-FCID. Robert Abela ngħidha bir-responsabilità indaħal u ta' ordni biex persuna uffiċjal pubbliku li kien investigat u interrogat mill-FCID ma jitressaqx il-qorti. Għamilli liber Robert Abela. Sosna dan, l-avukat Jason Azzopardi waqt diskorsi li għamil matul il-velja li ta' kull xahar tfakkar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-belt, Azzopardi insista li dan huwa aġir kriminali mhux biss mill-Prim Ministru Robert Abela imma anke mill-Avukat Ġenerali Viktorja Buttigieg u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. L-Avukat Azzopardi spjega li fis-Segretarjat Privat tal-Ministru Michael Falzon jaħdem Mark Calleja magħruf bħala Gulija u li huwa l-moħħ wara dan l-iskandlu. Mark Calleja igawdi l-fiduċja ta' Ministru Michael Falzon. Kien il-perċimes, kien ir-ras tal-qarnita li mingħajru ir-reket ma setax iseħħ. Kienu li jirranġa l-bordijiet mediċi, kienu li jirranġa biex it-tobba ma jarawx illi ta' qudiemhom supposti jabla idej imanda l-idej. Kienu. U xaħħam. Xaħħam bleċiret tal-eluf. Jason Azzopardi insista illi kemm Gafa kif ukoll Buttigieg kienu jafu blaġir ta' Calleja u saħaq illi anke Michael Falzon ilu jaf dan kollu l-fuq minn sena. Il-Ministru Michael Falzon jew imbiċilli, għadha taħt imnieħru, jew imbiċilli, jew kompliċi. U għastqar illi fil-waqt li l-Ministru m'għamel xejn it-tmexxija ta' Abela kienet ibsa ma' żgħir inkluż dawk il-laburisti ġenwini, iżda li tal-qalba jħalluhom jagħmlu li jridu. Ma daw bil-pont tal-ħadid. Strong with the weak. Pero ma daw il-korrotti kriminali li jixxaħmu minn fuq il-batut, weak with the strong. Jason Azzopardi tenna illi Abela ta' istruzzjonijiet ċari u tondi biex dan il-person of trust ma jitressaqx il-qorti u jekk mhux minnu sfidaħ jiftaħlu l-ibil. Robert Abela ta' istruzzjonijiet biex uffiċjal pubbliku interrogat mill-FCID ma jitressaqx. Francesco Catania, Net News.